L-appuntament li jmiss minn sensiela ta' attivitajiet politiċi organizzati mill-Partit Laburista bis-sem tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela issa huwa l-ħadd li ġej 29 Ottubru fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħażabbar. Dakinhar il-Prim Ministru mhux biss se jżur liż-Żabbarin iżda se jgħaddi messaġġ tiegħu propju jum biss qabel jitħabbar il-budget għas-sena 2024. Din l-attività hija waħda minn kulana ta' żjarat li l-Prim Ministru qed jagħmel f'diversi irħula u bliet f'pajjiżna biex jibqa' il-Pols tal-Maltin u l-Awċin jisma' dak li kollhom xi jgħidu n-nies iżda mhux biss. L-iskop jibqa' li jibbaża l-viżjoni tal-pajjiż u l-politika tiegħu fuq dak li jridu n-nies. Tkellimna ma' deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista l-Perit Daniel Mikallef li appella biex il-ħadd li ġej kulħadd jingħaqad mal-Prim Ministru u mal-Partit Laburista. Huwa jisħaq dwar l-importanza li l-Partit Laburista dejjem iżomm lill-komunitajiet u lill-Maltin u l-Awċin fiċ-ċentru tiegħu. Propju wara li nhar il-ħadd il-Prim Ministru kien għawdex, il-ħadd li ġej ġewwa Ħażabbar, nappellaw il-kull min qed isegwina sabiex jingħaqad magħna nhar il-ħadd jaħbad propju lejliet jum il-budget li t-tieni wieħed minn 5 ta' din il-leġislatura, il-Prim Ministru diġà ta' indikazzjonijiet ċari se jkun qed ifisser flimkien mal-Ministru tal-Finanzi u qed iħares il-quddiem propju għal diskors tal-Prim Ministru lejliet li l-Ministru tal-Finanzi jippreżenta l-budget għas-sena d-dieħla, budget li jkompli jibni fuq dak ta' qablu, budget li jkompli implementa l-manifest elettorali Malta flimkien. L-attività fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħażabbar se tibda fl-10:30 ta' filgħodu.